Sondaġġ tal-istatistiku Dr. Vincent Marmara li ħareġ issib filgħodu juri fiduċja b'saħħitha fil-Prim Ministru u l-mexxej Laburista Robert Abela fuq il-kap tal-Oppożizzjoni u l-kap Nazzjonalista Alex Borg. Id-distak bejn iż-żewġ mexxejja huwa ta' 8.1% li jfisser distak ta' madwar 25,000 vot. Sa dan it-tant, il-Partit Laburista għandu fiduċja ta' 51.7% fuq li l-Partit Nazzjonalista jgawdi fiduċja ta' 43.2%. Is-sit la fil-Malta spjega li m'hemmx ċaqliq partikolari ta' votanti bejn iż-żewġ partiti. Bejn il-mexxejja, Robert Abela huwa fdat minn 42.5% filwaqt li Alex Borg huwa fdat minn 34.4%. Dan is-sondaġġ jikkompara sewma ta' qablu li ħareġ Dr. Marmara bejn iż-żewġ partiti. Fil-fatt, id-distak bejn iż-żewġ partiti taħt kap ieħor tal-Partit Nazzjonalista baqa' prattikament l-istess taħt żmien l-eks kap Bernard Gay.